Il-klassi tiegħi. Jien immur l-iskola sekondarja tan-Naxxar u qiegħda il-11-il sena. Il-klassi tiegħi hija kbira u għarjuża. Fiha twieqi kbar u qiegħda fis-sular ta' fuq. Ma' twieqi hemm purtieri blu bid-disinn u l-ħitan huma bojot. Jekk tħares barra mit-twieqi, tara l-entratura tal-iskola. Fil-klassi qegħdin 10 u kull student għandu mejda u siġġu. Il-mejda tal-għalliema qiegħda fil-kantuniera. Faċċata tal-imwejjed tal-istudenti hemm il-bord interattiv. Jien u sħabi nieħdu gost li tagħlmu fil-klassi tagħna għax hija mdawla u sabiħa.